Malli ħareġ mid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fit-tmiem l-ewwel seduta quddiem il-Kummissjoni Etika, Dixxilpina u Mezzi Soċjali wara allegazzjonijiet serji li għamel fuq il-partit, il-kandidat nazzjonalista u sindku ta' San Ġiljan Albert Buttigieg iddikjara li jħossu seren ħafna. F'artiklu li kiteb fit-Times of Malta fit-13 ta' Mejju huwa allega li xi ħadd kbir fil-Partit Nazzjonalista kien iltaqa' ma' kuntrattur ewlieni f'Lukanda u ftehmu li l-partit jalaqlu ħalqu għax kien qed jitkellem kontra ċerti proġetti fil-lokalità tiegħu ta' San Ġiljan. Fl-artiklu Buttigieg ilmenta li l-partit fil-fatt warbu għal kollox waqt il-kampanja elettorali u qal li ħassu mibjuħ għal 30 biċċa tal-fidda. Kummenti I'm very serene, okay? Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu lil One News li l-partit tippospona tressieq ta' Buttigieg quddiem il-Kummissjoni Etika, Dixxilpina u Mezzi Soċjali tiegħu għal wara l-konferma ta' Bernard Gregg bħala kap sabiex jevita li jinqala' aktar ġlied intern qabel il-vot. Fil-fatt hekk sar u minkejja l-ultimatum ta' 24 siegħa li l-partit oriġinarjament tal lil Buttigieg biex jikxef minnu s-sors tiegħu ma tressax qabel ma Bernard Gregg ġie konfermat kap. Is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali qalu li waqt is-seduta Buttigieg wieġeb għal mistoqsijiet kollha, iżda rrifjuta li jikxef is-sorsi li infurmah dwar l-allegata laqgħa bejn ix-xi ħadd kbir fil-Partit Nazzjonalista u l-kuntrattur ewlieni f'Lukanda. F'kumment li tal il-One News qabel ma saret is-seduta, Albert Buttigieg innifsu qal li kien qed jistenna b'ħerqa din il-laqgħa, iżda insista li mu lest qatt jikxef is-sors tiegħu, lanqas jekk ikollu jħallas prezz għal dan. Albert Buttigieg għalinna wkoll li jsib komfort fil-liġi dwar il-protezzjoni tad-dejta u fil-liġi dwar il-whistleblower. Nies li jafu sew li l-Albert Buttigieg għalulna li huma konvinti li hu qatt mu se jċedi għal pressjoni biex jikxef is-sorsi tiegħu u li lest iħallas kwalunkwe prezz biex iżomm ma' dan il-prinċipju. Għalunna wkoll li dan il-proċess qed jarawh fid-dawl tad-dikjarazzjoni li għamel il-kap tal-partit Bernard Gregg ftit ilu li min joħroġ jikkritika l-operat tal-partit minn barra ma jkollux intenzjonijiet tajbin. Inti qatt ma jista' jkollok intenzjoni tajba illi tmur fil-pubbliku u tattakka jew tipprova tkisser il-partit meta inti taf li għandek strutturi fil-partit illi l-amendments għandna nużawhom biex intejbu dawk l-affarijiet li ma jkunux fl-opinjoni tagħna sejrin tajjeb. Minnaħa tiegħu l-eks kap nazzjonalista Adrian Dalija wera biċ-ċar li l-affarijiet jarhom xort oħra. Min jikkritika b'mod kostruttiv, min irid id-diskussjoni għax jemmen illi jrid jikkontribwixxi, ara m'għandekx talaqlu ħalqu.